Titoqgħodu ħafna attendi intom l-irġiel illum il-Father's Day. Għax aħna l-irġiel għandna għada, għandna drawwa. Nieħdu l-affarijiet for granted ħafna. Ħafna nieħduhom for granted. U jidrilna li jekk smajna kelma u fimnija fimna kollox u ma nkunu fimna xejn. Qasdik il-kelma kultant. Skużawni qiegħed nitkellem hekk, imma dan qiegħed ngħidu biex nitħeġġu jimmakom. Ikollna udnejn u moħħ u qalb miftuħin ħafna, ħafna biex nifhmu dak li jkun għaddej minn mara, minn nisa. Irrid ikollna moħħ, qalb miftuħin ħafna biex nifhmu dak li jkun għaddej. Għax mhux lakemm, mhux lakemm. Mhux lakemm. U allura dan ifisser li rridu nagħtu rispett kbir lejn dak li qiegħed iseħħ magħna qudiemna, quddiem għajnejna, rispett kbir. Rispett lejn kull off, jew kull aħ, jew kull għajma, jew kull qed nibża, rispett kbir. Jew ma nafx min jiġrili, ma nafx minn xi għaddejja, jew ġrali hekk u ma ġrali x'hekk, rispett kbir. Il-Vanġelu tal-lum ikellimna fuq l-importanza tal-affarijiet iż-żgħar, iċkejknin. Intom innutaw, ħarsu lejn infuskom, kull wieħed u kull waħda minna nħarsu lejn nfusna. Aħna minn fejn bdejna? Minn żerrija żgħira, minn bajda żgħira. U dak li qed jiġri fikom bħalissa beda minn żerrija u minn bajda żgħira. Il-problema ta' fuxinej illi aħna tant dbedna minn natura, tant dbedna minn dak li hu veru, illi jekk ma nagħmlux storbu kull fejn nkunu, jekk mhux xi ħaġa kbira, jekk ma nkunux speċjali, jekk ma tkunx il-bniedem tal-lum, tant dbedna minn dak li hu verament naturali, minn dak li hu sempliċi, minn dak li hu żgħir ċkejken, illi pratikament ma nafux fejn aħna mitlu fejn. Ħanġibilkom eżempji sempliċi mill-ħajja ta' kuljum. Inti kif tħobba l-iktar lil martek, jew kif tħobbu l-iktar lil żewġek? Billi darba kultant, tieħdu fl-aqwa restorant, jew taħodha fl-aqwa restorant u tonfoq ma nafx kemm, fikel u f'inbit tajjeb biex tgħidilha nħobbok, jew inkella li kuljum fis-sempliċità tal-kċina tiegħek kuljum, tad-dar tiegħek kuljum. Tipprovdi kuljum xi ħaġa x'jiekol jew xi ħaġa x'tiekol. Li min l-ikbar imħabba? Ejdu li intom li min l-ikbar imħabba. Ejdu li intom li min l-ikbar imħabba. Imma donna l-lum qegħdin nistordu aħna, qegħdin nistordu waħda sew. Li min l-ikbar imħabba? Illi jiena noqgħod nitkellem ftejt kuljum ħdejn il-mara tiegħi, jew ħdejn ir-raġel tiegħi. Jew inkella billi naħdem mill-4 ta' filgħodu sa 3 u 59 minuta ta' filgħodu. Tajjeb. Imbagħad darba fis-sena nagħmlu holiday mhux hekk. 15 ġimgħa, 15 holiday. Ejdu li fejn l-ikbar imħabba, fejn l-imħabba vera. Jekk mhux fl-affarijiet l-iktar sempliċi tal-ħajja. Imma l-lum dbedna minn dan kollu. Il-lum kważi l-paċenzja ħarbitilna, telqitilna l-paċenzja. U intom tafu bħalissa, intom tafu xiġifieri tistenna. Xiġifieri kollok il-paċenzja, intom tafu. Xiġifieri kollok il-paċenzja. Għax m'għandniex aħna ma nistgħux inħaffu u naġlu kollox, ma nistgħux nagħmlu fast track fuq kollox, u nagħmel il-fast track fuq ibnek jew fuq bintek li ħad titwieled.
Allura l-importanza tal-affarijiet żgħar fir-relazzjonijiet ta' bejnietkom. Tinsewx li l-bniedem l-iktar affarijiet essenzjali huma l-affarijiet iż-żgħar is-sempliċi. Illi aħna nieħdu for granted. Pereżempju li tieħu nifs il-barra u l-ġewwa. Kemm ilna ma nkunu aware aħna? Minn meta l-aħħar kont aware li tieħu nifs il-barra meta kellek l-influenza u rittara kif tagħmel għax ma kunx qed tieħu nifs sewwa. Imma l-bqija, in-nifs, for granted in-nifs. It-taħbita tal-qalb, for granted. Li l-qalb tispredja d-demm mal-ġisem kollu, for granted. U l-ħin kollu, l-affarijiet iż-żgħar imexxu għad-dinja, l-affarijiet iż-żgħar iżommu relazzjoni, l-affarijiet iż-żgħar jagħmlu għall-imħabba, l-affarijiet iż-żgħar. U aktar ma tmur għall-affarijiet kbar, sfortunatament, ħafna drabi aktar ikun hemm liqsejn l-affarijiet iż-żgħar. Il-Vanġelu tal-lum jgħallimna niskopru żbuħija tal-affarijiet iż-żgħar. Imma mhux għalfejn immorru fuq il-Vanġelu, ħarsu lejkom infuskom. Kollox jibda minn xi ħaġa żgħira. Minn xi ħaġa żgħira xkejkna. U dik ix-xi ħaġa żgħira kemm hi prezzjuża, kemm hi delikata, kemm hi importanti. Tant li naf li forsi lil uħud minnkom tatkom ħafna nkwiet, ħafna problemi. Il-mulejja f'bihom dawn. Kelma żgħira u nieqaf tal-aħħar. Meta jkollkom it-tarbija, il-bambinat jagħtikom it-tarbija, meta jkollkom it-tarbija, naf li forsi għadkom taraw il-bod dak iż-żmien. Naf li għadkom taraw il-bod. Però jista' jkollu ma jkollix ċans nerġa' ngħid kelma sa dakinhar lilkom. U ħanidilkom affarijiet ma jdomkom ħadd. Għaliex għax ma jaqblux mal-ekonomija, ma' sistema ekonomika, mad-dinja tax-xogħol, ma jaqblux. U jiddejqu jgħiduhomkom, imma jien iridilkom il-ġid lilkom u trabi tagħkom, allura mhux se nibża ngħidhom. Issa ħanidilkom ħaġa, meta tweldu t-tarbija, tippruvaw, skużawni ħanitkellem goff. Tippruvawx tipparkjaw wara l-ewwel xogħol, jew għand omma jew għand omma. Nafx qed ngħidilkom jien. Tgħiduli kif se nagħmlu minħabba x-xogħol. Nifhimkom, araw kif tagħmlu, però fl-ewwel sentejn tal-ħajja t-tarbija għandha bżonn tal-preżenza kontinwa tagħkom. Kontinwa mhux jiġifieri il-ħin kollu toqgħod ħdejja u toqgħod magħha. Però fl-ewwel sentejn int ma tistax titbiet wisq u għal tul ta' żmien mit-tarbija tiegħek. Insew mill-korsijiet barra minn Malta fl-ewwel sentejn. Insew ġimgħat li ma tarawx it-tarbija fl-ewwel sentejn. Għaliex għax issir ħsara kbira. Imbagħad tgħid imma x'għandha t-tifel, x'għandu t-tifel tiegħi, x'għandha t-tifla tiegħi. Imbagħad nibdew bil-problemi u mhux sentejn ikollok toqgħod mat-tarbija. Skużawni qed inkellimkom hekk, naf qed titkellem goff, però dawn huma affarijiet ma jidhomkom ħadd sfortunatament. Jekk tridu tkunu tafu li dak li qed ngħid huwa xjentifiku, morru fitxu fuq Google. U sibu attachment theory. Studju ta' John Bowlby li għadu sejr sal-lum, attachment theory. U għaraw xi ħaġa fuqu. Aqraw xi ħaġa fuqu. Għax sfortunatament qed ngħixu ġo dinja li lanqas tħallina nkunu naturali. Mhix naturali li l-om titbiet mit-tarbija, l-missier jitbiet mit-tarbija. Fl-ewwel xhur, fl-ewwel snin tal-ħajja mhix naturali. Imma d-dinja ġabitna. Tifmu nix ħażin, mhux qed ngħidilkom tmurrux taħdmu, mhux qed ngħid hekk. Tifmu nix ħażin. Min jista' jirranġa b'tali mod li imma mhux tipparkja t-tarbija tiegħek u tara biss bil-lejl biex traqqada il-bqija tommok, le mhux hekk.
Mhux hekk. Għax imbagħad jibdew ħafna problemi, it-tarbija għandha bżonn fl-ewwel sentejn ta' ħajjitha ta' punt ta' riferiment wieħed uniku. U din tkun għandi nifhem l-om jew il-missier, mhux xi ħadd ieħor. Imbagħad tieħu għalik għax lil ommok tajtilha ma' it-tarbija tiegħek. U sintendi ommok kontenta għax ma tafx miskina. Mhux kuntenta tinkwieta ommok. L-affarijiet iż-żgħar li inti toqgħod ma' dik it-tarbija fil-moħħbi iż-żgħar kif rabbew lilna u ta' qabilna. Ħanieqaf hawn. Però sinċerament ngħidulkom għax jista' jkun tard wisq imbagħad l-ewwel sentejn tal-ħajja huma importanti. Aqraw Attachment Theory, John Bowlby. Aqrawha. U bil-wieb għaw nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibel waħdini ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Sant minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata Ponzu Pilatu mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema jiet fuq l-lemin tal-missier. U għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum imweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fil-waqt li nroddu ħajr lil mulej għal kelma tiegħu li saħħaħna li jissaħħaħna u tmantnina nqedu f'riġlejh dawn it-talbiet tagħna. Għamel mulej li l-knisja tiegħek tkun aktar bħal dik is-siġra bi frijej wisejn li tagħti ken u ens l-bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għamel mulej li l-dawk kollha fdati bis-seta ta' tmexxija jfittxu dak l-erf li joħroġ minn qalb li taf tħobb u minn moħħ li jara fix-xejn tiegħu quddiem il-ħallieq nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel missier lill-missirijiet u l-ommijiet kollha iwettqu bimħabba sħiħa u sinċiera il-missjoni nobbli li inti fdajt f'idejhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, il-ħajja hija don prezzjuż mogħti minnek lil kull persuna umana. Għamel li tkun imħarsa u onorata fl-istadji kollha tagħha mit-tnissil fil-ġuf sal-mewt naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li l-kelma tiegħek tkun dejjem aktar fiċ-ċentru ta' ħajjitna u wejna niħalluha tkun dak id-dawl li jakkumpanjana fil-mixja tagħna lejk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Issa ħassir it-talba tal-barka jibqgħu bil-wieqfa dawk il-familji il-koppji li qed jistennew it-tarbija. Nixtieq qabel xejn nagħmlu talba għal dawk il-koppji bħalkom illi u forsi intom għandkom esperjenzi wkoll diretti illi jixtiequ li jkollhom tarbija imma qegħdin isibu diffikultajiet biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna biex jilqgħu minn idejh mhux biss id-doni li jagħtina imma kultant anki dawk il-grazzi li ħankunu nixtiequ li ma jiġux kif irridu meta rridu aħna. Nitolbu għalihom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Sa fil-waqt li jibqgħu bil-wieqfa l-ommijiet u l-missirijiet l-oħrajn joqogħdu bil-qiegħda. L-ommijiet li se jkollhom it-tarbija. U Alla, awtur ta' kull ħajja, birek nitolbuk lil dawn it-trabi fil-ġuf ta' ommhom, ħarishom f'kull waqt u għatihom twelid b'saħħtu. Ħajkunu sinjal ta' twelid mill-ġdid tagħna li jagħti seħħ fl-għena ta' dejjem fis-sema. Mulej, inti ridt li lil dawn in-nisa tagħtihom li jaslu għal ferħ kbir li jsiru ommijiet. Għatihom il-faraġġ fl-ansjetajiet tagħhom. Għatihom rieda soda li jmexxu l-uliet ġodda tagħhom fil-modijiet tal-fidi tal-Knisja u tas-salvazzjoni. Osit ta' żminijiet kollha li għażilt lil dawn l-irġiel biex jarfu l-grazzja u l-ġieħ li jkunu missirijiet. Għatihom il-kuraġġ f'din ir-responsabilità l-ġdida u għamel li mill-eżempju ta' ġustizzja u verità ikunu għal dan il-wild għajnuna biex jersqu lejk. Mulej, żejjen lil dawn il-familji b'imħabba sinċiera u dejjema, issa li qed iħejju ruħhom biex jilqgħu fosthom lil dawn it-trabi l-ġodda. Mulej, int qed fil-qlub tal-bnedmin kollha ta' rida tajba sens kbir ta' staġib u qima għad-don ta' ħajja ġdida. Imla lil din il-komunità bil-fedeltà għat-talim tal-Vanġelu u għati lill-membri tagħha rieda mġedda li jaqsmu fil-formazzjoni spiritwali ta' dawn l-ulied ġodda fi Kristu l-Feddej tagħna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jibqgħu bil-wieqfa dawk li tistennew tarbija li sqof ħajgħaddi iberikkom. Issa nqumu l-kol bil-wieqfa.
nqumu bil-wieqfa ħassir il-purċissjoni tal-offerti u f'dan moment nofru lilna nfusna lill-missier u li ħajatina lill-ibnu biex blajnuna tiegħu dejjem nagħmlu r-rieda tiegħu. Bil-qiegħda, bil-qiegħda. Eukaristika tajba. Birek Alla għadija. Birek int mulej Alla tajba. Fitjubitek tajta tal-librik li għednufulek Birek Alla għadija. Għana mulej Alla tajba. Nqumu bil-wieqfa. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħajilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifqiru glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla, dawn id-doni li qed nofrulek, int għamilhom għalina jekelu sagrament biex bihom tajjixna u ġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejja kollha u jfaħrek bla jeda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis il-mulej Alla tal-eserċti qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla tal-eserċti ismewet tunart bimija il-glorja tiegħek. Osanna, Osanna, Osanna Osanna, Osanna filon tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna filon tas-sema. Għaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Nqumu bil-wieqfa. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddejtijek mingħajr ma jisħoqli il-Kardinal Marju l-isqfijiet Charles u Joe l-isqfijiet u s-saċerdoti u l-lajċi tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-lum huwa jum il-missier, jew nitolbu lill-missier tagħna tas-sema biex inkunu nixbħuh ftejt. Kemm xi ħaġa sabiħa li kieku ix-xebħ tagħna mal-missier tas-sema inħadmuh mat-tfal tagħna b'tali mod li t-tfal tagħna ikunu jistgħu mingħajr diffikultà jifhmu x'jiġifieri Alla missier għax għandhom esperjenza sabiħa tal-missirijiet tal-art, tal-paternità tagħkom. Nitolbu flimkien. Li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna, ħobsna ta' kuljum, ħatina llum, aħfrilna id-dnubiet tagħna, aħfrilna id-dnubiet tagħna, bħalma aħna l-kol naħfru bil-min ħatija lina, iddaħħalniex fl-ebda tiġrib, istaħlisna min kull deni, missirna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, nagħtiha sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem u magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu Ġesu li jerfa fuqu l-ħtija tagħna. Ħenin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Se jiġi għandna Ġesu. Ġesu jibdilna fih jekk aħna nfittxu li noqogħdu miegħu. U għalhekk ġa fid-dinja biex joqgħod magħna, biex jagħtina l-paċi, biex jagħtina l-fer. Ejja nersqu b'ħafna fer ġo qalbna nirċevuh u nirringrazzjaw il-missier li tagħna lill-ibnu tawlna sħiħ, allura anki aħna nilqgħuh sħiħ ħalli jibdilna fih. Nersqu għad qalbi.
li tolbu. Mu billi. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li uġibta bil-ħaq laqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U mijek ukoll. iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għexu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla. Issa nitolbukom biex nitelgħu fil-kappella ħalli ngħidu 3 Ava Marijiet il-Madonna, imbagħad nieħdu riskrat ta' tifkira mal-isqu. Ibdew tilek. Ersqu hawnhekk, tibżgħu. Ersqu hawnhekk, Dem xulxejn għax inħalla. Ersqu. Inti roħ. Min joff kemm tlabtu għal Madonna żgur naħseb kull kuppja u mhux speċjali l-ummijiet nemmen li għandkem ħafna fidi fija. Li se nagħmlu flimkien 3 Ave Marijiet ma' s-sabiħ tagħha u li se ngħiduha ma' xulxejn. Jiġifieri hawn ħafna ummijiet li qed tgħixu l-istess esperjenza, kulħadd bil-ansjetà tiegħu, kulħadd bid-diffikultà tiegħu, kulħadd bil-ferħ tiegħu u bid-tbatija tiegħu. Jew nintelqu kemm jista' jkun fidejn dejn l-om illi mhux biss kellha u kien l-esperjenza ta' kien ma xweldet lil bina Ġesu, imma jew kien l-om ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ngħidu flimkien, Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, għalħanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija. Tajjeb, thank you. Issa naħseb li jridu xi ritrott tiex għaltilna Marija. Nippruvaw ninżlu naqra l-isfel, naraw kif sa biex nidru killa naħseb li irid jieħdu l-Ispirtu Santu minn x'imkien hemm fuq.